dinom illi jider irbaħtu dan il-referendum. Għat m'għandix, jien m'għandix indikazzjoni. Ija, fada mhix uffiċjali. Ma l-ewwel indikazzjoni huma dawk. Jalla hekk, jalla hekk, jalla hekk. Tuna l-ewwel reazzjoni. Meta jkolli għajduli meta. L-ewwel reazzjonijiet tagħna huma kieku veru ikun hemm xi ħaġa pożittiva ovvjament rispett lejn il-poplu Malti. Imma l-ewwel qabel ma nagħmlu high hopes irridu nkunu ċerti. Sawa, qed nkunu ċerti. Lino, li ma kienu dawk il-lokalitajiet illi l-iktar illi ġibtu voti? Ma lokalitajiet li huma assoċjati normalment mal-kaċċa. Li huwa ċarli dawk id-distretti fej huma konċentrati l-kaċċaturi. Jider li ħarġu jivvotaw dan hija ovvja, dan ħadd ma stenna li dar referendum kellu jaqbes anki dak tad-divorzju, hija xi ħaġa li naħseb ħadd ma stenna. Però juri żgur li l-kaċċaturi għallinqas ħarġu jivvotaw. Dak fatt ma tistax tgħid le. Għax id-distretti fejn kien hemm il-kaċċaturi, fejn hemm ikkonċentrati l-kaċċaturi. Lino, il-fatt li kellek iż-żewġ mexxejja tal-partiti politiċi ewlenin li endorsjaw il-kampanja tagħkom tal-IVA, ma taħsibx li għanitkom iktar ta' tkun boost? Aħna apprezzajna li ż-żewġ mexxejja qalu li ħajvotaw IVA. Rajt ġifieri apprezzajna. Però kien hemm personalitajiet oħra li qalu ħajvotaw le. Jiena ne politiċi. Ara. Pretendejniex mod ieħor mill-politiċi. Kieku xi ħadd minnhom ħasten differenti ma kinux ħajkunu konsistenti kemm mal-manifesti elettorali tagħhom, kemm mal-istqarrijiet u l-passi li ħadu versus dir deroga għax dinha dritta Malta li tapplika deroga. Ġifieri ippretendejna li kellu jkun dak il-rispons minn naħa tal-politiċi u true to their word qed ngħid li huma kienu irġiel fl-opinjoni tagħna.